li ċaħadni l-partit. Dan iddikjaratu il-Viċi Sindku ta' Ħararaw, Francesca Tart, waqt li ħadet sem fil-podcast ta' Rike Karwana dwar is-saga ta' taħwit finanzjarju l-eks Sindku Nazzjonalista Helen Gawci qabbit bih lill-Kunsill. Tart fl-aħħar ġimgħat irriżenjat mill-Partit Nazzjonalista u żammet is-siġġu bħala indipendenti. Spjegat kif kienet ilha tilmenta anke internament dwar l-amministrazzjoni ħażina iżda ġiet injorata. Ispjegat kif kien hemm numru kbir ta' istanzi ta' nuqqas ta' trasparenza fil-finanzi tal-Kunsill li sal-ġimgħa l-oħra kien immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Fost it-taħwit li kien hemm, Tart spjegat li l-fortizza fil-lokalità kienet qed tinkera mill-awtorità tal-artijiet għal 5 snin għal 1200 euro fis-sena. Iżda f'Ottubru tal-2023 Helen Gawci iffirmat ftehim ta' sublease għal 15-il sena li laqda mhux governattiva għal 750 euro fis-sena. Dan wassal biex il-Kunsill għal numru ta' xhur kellu telf u fil-kuntratt ma jingħadx li l-Kunsill jista' jagħmel użu minn din il-proprjetà. Semmejt żewġ każi fejn l-Awditur Ġenerali sab diskrepanzi qawwija fil-finanzi ta' proġetti favur il-lokalità. F'istanza minnhom kien hemm diskrepanza ta' aktar minn 3600 euro u f'każ ieħor kien hemm diskrepanza ta' aktar minn 8000 euro. Suppostek fitxu fil-rekords u s-sara fil-ċek s-sibu li s-sara f-61,000. Mux hekk. Għamma s tamlu għek ġara. Imma, titkollok ċesta dokumenti. Aħna laqqas ċevetta tal-Kunsill ta' ma kellna. Biex aħna laqqas viżibilità ta' tenders ta' kontratti ma kellna. ċidi film? Qalet kif wara il-mozzjoni tal-ġimgħa l-oħra marru nies il-Kunsill biex jieħdu siemhom wara li kienu ilhom xhur biex jitħallsu. Francesca Tart qalet kif temp ta' ftit xhur marret 3 darbiet għand il-Partit Nazzjonalista qabel iddeċidiet li tirreżenja. Tennit kif il-partit kien jaf bil-problemi iżda m'għamel xejn. Meta kont mort l-ewwel darba kont iltqajt ma' Mr. Michael Piccinino u kien qal li jista' niltaqgħu ma' Charles Bonello, Helen Gawci u Marilena Gallia u konna ntqajna f'Jannar. Morna fuqt il-laqa Riki, kif qegħdin bħalissa llum. Kolossew, kien qabel ċadwilna kolossew. Iwa. Kif imbagħad bim bdejt ngħid ċertu affarijiet. Bdew ovvjament jiġġustifikaw l-affarijiet. Kien saqsien jekk isirx pre-council meeting li suppost kollu jsir, dan qatt ma sar. Ġifieri s'issa sakemm qabel ma rżenjed qatt ma sar, anke meta ġie requested minn partit stess li jibda jsir f'Jannar, qatt ma sar. Spjegat li qabel irriżenjat iltaqet maktar uffiċjali tal-partit fosthom Envin Bartolo u li Xi Berras u dawn ukoll bdew jiġġustifikaw l-azzjonijiet abbużivi ta' Helen Gawci. Għal dawn ir-raġunijiet ftit wara iddeċidiet li tirreżenja mill-Partit Nazzjonalista.